Ekku, nawguraw kom il-kumplament ta' s-serata tajba, program edizzjoni speċjali. L-lum huwa s-7 ta' april, il-festa ta' jum id-Duluri, program tagħna li jiġi isem ukoll taħt it-toqol tad-Duluri fejn ovvjament mill-lum. U matul din il-ġimgħa anke dan l-istazzjon nibdew anke nippreparaw għal ġimgħa mqazza ġimgħa li magħha wkoll entru nkunu qegħdin nassoċjaw nirriflettu fuq nfusna fejn nkunu wkoll għamilna matul is-sena. Permezz ta' dal-programm anke niltaqgħu ma' aspetti soċjali li xikultant ngħaddu anke kull wieħed u waħda minnha. Eżatt, illum se nkunu qegħdin niddiskutu wkoll id-dulur, id-dwejja, il-problemi li ngħaddu minnhom aħna l-bnedmin fil-ħajja ta' kuljum. Naf li ħafna nies bħalissa għaddejjin wara xi statwa tad-duluri f'xi purċisjoni jew oħra, ma naf ukoll li hemm ħafna minnkom li għal raġuni jew oħra forsi ma tistgħux toħorġu jew ma xtaqtux li toħorġu tattendu għal xi purċisjoni imma qegħdin quddiem it-televiżjoni u ħassegu din id-diskussjoni biex anke intom fil-problemi tagħkom tħossu kom li mintomx edin weħedkom. U kif għadna tajjeb dan l-istazzjon huwa preparat fejn ukoll aparti l-programm tal-lum aħna għandna ħafna programmi li matul il-ġimgħa li ġejja anke speċjalment fjum il-ġimgħa l-kbira fejn ħajkonna wkoll programm speċjali ħankun ukoll magħkom f'xandira diretta diskussjoni li nkomplu nirriflettiw fejn kif qal tajjeb Andrew u ħafna minna xi kultant forsi ngħaddu minn ċertu dulur u xi kultant inħossuna li aħna qegħdin hemm warba. Imma hawnhekk aħna permezz tad-diskussjoni tagħna wkoll ħatħossukom li mhux qegħdin weħedkom. Għandna feature jidher li preparat. Eżatt, għandna feature meħud siltiet meħudin minn film popolari li kien ħareġ snin ilu adattat propju għal dan iż-żmien, għal Randan, għal festi tal-ġimgħa l-kbira. Se jkollna wkoll xi spiega ta' dak li aħna nkunu qegħdin naraw ukoll grazzi lil Joe Vella li silef il-vuċi tiegħu, grazzi wkoll il-Carbonaci li silifna dan il-feature li ġi preparat apposta. Naraw dan il-feature u mbagħad niltaqgħu maż-żewġ mistiedna li għandna magħna hawnhekk fl-istudio. Mara mnikta, il-mara mweġġa, mill-ingratitudi tal-bniedem li jibbina mislub. Il-mara li dejjem fitxet li tkun hemm għalih, li salvaħ, li tħarsu minn kull periklu. Imissa ma sitet tagħmel xejn. Għajri li tarhom ibiċċula, isalbula, saħansitra jifduhula. Taħt għajnija stess. Sa minn meta kien daqs naqra tarbija xitan riet jeqridula. Erodi raħżejjed. Unex jinnejt, binġieħ bħala l-perċimes tal-edewa tijaw. U tafu għalix dan kollu. Għalix beza illi dan it-fajjel tarbija kien se joħodlu s-saltna. Ma la jirqa taħħal problema tafux. Bat joqtol l-subin kolla minn sentej l-isfel. B'tant kefrija u ħruġija fejn ta' salux qalb il-bniedem. U dan l-ispettaklu makabru ta' dmija tafu għalix seħ. L-għalix it-tifel kien il-prinċep ta' slim. Kosux, kemm għandha edewwa l-paċi. Għaliex li noqtol, li nħanxa l-irjus, li nidres fuq id-drittijiet ta' nies innoċenti, li nisraq, li nwettaq kull xorta ta' ħażen lejn minnu vulnerabbli u dgħajjef jagħmel ħoss. U mhux b'dawn il-ġrajiet li jinbjaw l-gazzetti x'kull waħda. Hemm mara nieżla. Dik id-dema sikta tal-mara ta' dnub, tal-mara li ħajjitha dejjem kienet iva waħda minn fuq s'isfel. Għal dak li jusewwa, ħnina, modrija, ħlewwa, sabar, maħfra. Anke jien, minn fejn jien moħbi biċċoqqa f'ajra fuq dik l-għolja ta' tbatija, qiegħed nilmaħ lill-mara taqsam qalba fit-tifsira stess ta' isimha Baħar ta' Mrar. Taħsibx li dik id-dema mhijiex ukoll fil-qatta dik l-om li minkejja li mħabba li tat lil-bina jew lil-binta. Dan
u din spiċċaw il-ħabs. Ħtija li ħallew il-kumpanija ħażina li ġarritom bl-ħnina fl-isqaq tal-ħażen u r-rovina. Imbagħad, u hawn jaqgħod kollox. Liex li d-dmuħ tal-om fuq il-Kalvarju ma jfakkrikx ukoll fi d-dmuħ l-om li għadha kemm difnet li l-wieħed jew waħda minn unieda. X'niketux, x'qasma ta' qalb. Imma jekk minġel il-mewt ħassadi kemm tridu, baqa' jwettaq il-kiefer xogħlu wasal fl-aħħar it-tielet jum. Il-jum tal-qawmina l-ħajja, il-jum fejn l-om dmuħha inbidel ferħ. Bħalma qatt inbidel dmuħek ja omm li għalissa tibki. Meta tiltaqa' fil-ġejjin ma' wliedek fil-glorja tas-sema u anke jekk għalissa għadek ma tistax tarhom, ngħidlek jien għaliex ġarrabta. Il-ħsib biss li se tiltaqa' magħhom, idawallek dmuħek imnikket f'wieħed ta' faraġ. Serħan, paċi, mel-ibqa' wieqfa' ma'. Feature interessanti, feature li ġalek taħseb kemm min jaf aw ummijiet li forsi jolidhom ma jkellmuhom xogħol kellha feature versa. Hemm ummijiet li ma jkollmux l-itfal tagħhom, forsi ummijiet li tilfu lil-ulidhom. Ġalek taħseb ħafna affarijiet u anke tirrifletti. Erba' kelmiet verament żbieħ hemmhekk proset lil Joe, lil Karlu, l-kull min kien involut biex sar dan il-feature. Mela, ħanaddu għandna ħal-oħra tal-istudio biex niltaqgħu maż-żewġ mistednin tagħna llum il-żgur għandhom ħafna xi jiddiskutu magħna dwar is-suġġett li ħankunu qegħdin nittrazzaw illum. Eżatt, Father Karm de Battista, kif inti llum? Tajjeb, grazzi. Silaqnik ftitna Filip bħallum tkun ġurnata. Impenjattiva ħafna li. Impenjattiva minn filgħodux naħdem iskola l-għar skola ħafna ġen fis-sens li hemm attivitajiet partikolari li ħana nieħdu llum. Din il-ġurnata titlob ħafna affarijiet u dis fan nofsinhar. Allura hija ġurnata partikolari għal naħseb għal Malta mod partikolari għaliex interessanti li tajjeb li ngħidu li jiġi Duluri pratikament issir Malta biss. Ġifieri mhix ħaġa li tradizzjonalment issir fil-ġurnata tal-lum fil-Knisja, liturġikament mhijiex il-festa tal-Duluri mhix llum imma f'Settembru, ġifieri. Però għalina Malta dejjem ħassejna li Marija kienet ta' kellha post partikolari f'din l-istorja. Istorja ta' bniedem uman, istorja ta' u dak huwa fejn hemm il-kobor ta' dan Alla illi niżel f'nofsna bħalna fuq kull livell. Jiġri daħal fl-istorja ta' jħad gost nisma' il-ġow hekk jirrakkonta fuq jġib li anke hemm realtajiet oħrajn li intom kintom qed issemmu ta' ummijiet bħalissa li jibagħtu mal-raġuni jew oħra, l-omm hija l-iktar naħseb simbolu li sensittiv ħafna hemm ħafna sens ta' ta' għaqda sħiħa mill-bnidem għallom. Jisallom il-katina li ta' għatkol xmuxi, jisallom. Ekku, il-katina. Allura meta jiġri xaħġa fejn l-om dbati, għalini għaxa ħaġa għawija, għalini għaxa ħaġa illi nħossuha direttament. U naħseb illi l-enfasi ta' realtà li ħloqna matul is-sekli fuq din il-festa tal-lum, hija kollha marbuta ma' realtà ta' nħossuna u ismi ġbudin lejn om illi dbati. Ma tkellmux dwar Alla l-Missier li qed ibagħat, ma tkellmux dwar Ġesù li bagħatha ħafna għalina, imma Alla huwa distanti ħafna. Il-bniedem se jibgħa diffiċli ħafna biex jingħaqad ma' Alla għaliex Alla huwa vag għall-aħħar.
Grazzi għal-Alla li bat il-libnu, għax għamilna konnessjoni f-mod ħafna d-dinet. Minn b'nidem għal-bnidem. Kważi, kważi, ġiet izbaħ, f-sens li il-bnidem għamil iktar assoċjazzjoni jisħiħa, meta t-daħl id-dillom u d-dillom d-bati. U għallura nħossu għabma ħafna għawa. Ma nħalli għaw u koll il-Mario Kawki, nektar nafek Mario tal-Way of Living. Grazzi u koll il-lum t-insab maħna, t-soltu tkun bħal-bira, il-ħamis. Waqt il-programm ta' Karl u diskussjoni wkoll tkun il-diskussjoni interessanti. Il-ġurnata tal-lum meta ġilna nirriflettu l-om naraw l-om li qed tara lill-bina ma tista' tagħmel xejn, qed iġġarrab it-tbatija tħoss dak li qed iħoss bina imma mbagħad li ma tista' tagħmel xejn għalik. Kif tista' tifhem? Ifhimni biex nibda bl-istess mod kważi li beda Father Karm. U fil-fatt veru li hija tradizzjoni Maltija, nimmaġina hawnhekk biss vera li niċċelebraw id-Duluri llum ukoll. Qed ngħid ukoll għax kif qal Father Karm il-proprja festa tad-Duluri hija fil-15 ta' Settembru. Però aħna għandhom oħra tinsiex dik li ħnejdu l-omna l-Knisja mqazza. U li kien l-istess Ġesu li waqqaf din il-Knisja. Ġesu ma ġiex biex jwaqqaf reliġjon. Ġesu ġe biex waqqaf il-Knisja tiegħu kif qed kemm il-darba biex jurina l-imħabba tal-Missier u biex jifdina. U l-Knisja tippreżentana lill-Madonna li nkomplu daqsxejn fuqha qabel ma nidħlu fid-dettalji tal-ħajja personali ta' xulqu ta' kwartin. Ta' spiss bħala eżempju bħala komfort. Infatti f'dik il-ġimgħa stess illi hija tal-15 Settembru kont qed nara qabel ma ġejt hawnhekk, f'ġimgħa waħda għandna tliet festi tal-Madonna. Għandna 8 ta' Settembru, it-twelid tal-Madonna, 8 ta' Settembru. Għandna il-12 ta' Settembru li se imqaddes ta' Marija. Alright? Għandna l-14 ta' Settembru u għall-eżaltazzjoni tas-salib lejlieta, u mbagħad fil-15 Settembru għandna d-Duluri. Mela f'ġimgħa għandna tlieta tal-Madonna biex ngħidlek l-festa tal-Madonna u l-eżaltazzjoni tas-salib. Ġifier qabel ma għandek id-Duluri tal-Marija għandek is-salib qed tiġi mistieden inti biex tħares lejn is-salib u mbagħad tħares lejn dik l-om. Din hija li tippreżentana l-Knisja mqazza. Imma aħna kultant jaħsra we go through them wieħed wara lieħed par-randan. Għall-ħares ġedar randan. Illum u għad-Duluri. U ma għamilx differenza f'ħajjitna. Meta qed ngħid nagħmel differenza, mhux biss f'ċertu ħajja li forsi qbadna trend ħażina li forsi tlifna l fija, imma anke għal dak kif qegħdin issemmu intom l-om li rat il-bina imut qabilha definitwi u ħadd ma jħubex irid fejn il-libnu qablu. U anke l-om li għandha l-bina qiegħed il-ħabs. L-om il-bina huwa vittma ta' dak li qiegħed il-ħabs u ħaġa tal-iskantament issa jalla jkollna ċans nidħlu dejb fuqha din hija l-om tagħna l-kull. Ta' om il-vittma, ta' om il-ħabsi, ta' om il-mejjet, l-om tagħna l-kull. Meta pereżempju hawnhekk qed tgħid l-om hawnhekk. Nitkellmu dwar l-lum hija qed infakru anke l-lum mod id-dulur li tgħaddi li qed tara d-batija pereżempju s-sawnek kien nitkellmu dwar affarijiet li huma soċjali. L-lum li għandha bina qiegħed il-ħabs, l-lum li forsi għandha tfal tagħha ma jkellmuhiex. Fis-sitwazzjoni tal-lum, kemm nistgħu nassoċjaw ma' dan id-dulur mal-festa tad-duluri li kif kont qed ngħidu kien qed jgħid tajjeb Mario li forsi hija ġurnata jew inkella l-ġimgħa li ġejja, ovvjament il-ġimgħa mqazza, li ġelna nirriflettu anke l-iżbalji nikunu għamilna matul is-sena. Ġelna naħsbu forsi kemm xi kultant konna egoisti anke għalina stess u ħallejna lil ħadd ieħor emmarġinat. Kemm hom kif kont qed tgħidu intkom il-katina li taqgħad kollox, imma l-om li forsi għandha l-ulida jew hi ma tkellimx il-ulida din il-ġurnata li hija. Ekku, jew il-fatt li l-om li hija. Għandek ommijiet li ma jistgħux nisa li ma jistgħux isiru ommijiet. Li wkoll hija weġġa. Realtà oħra ta' weġġa. Imma ma jidher xar aħna ħafna drabi nitkellmu dwar din qed nitkellmu dwar it-tbatija.
qed nitkellmu dwar xi ħadd li għaddej minn sitwazzjoni fejn fdaqqa waħda jiskopri li jiena d-diskrizzjoni jew il-mod kif niddefinixxi l-kelma tbatija hija xi ħaġa li int m'għandek ebda kontroll fuqha. Tbatija ma tażilix, ma naħsibx li hawn imġienen. Jeżistu ma ftit, grazzi tagħha, illi għażlu tbatija għas-sens ta' tbatija. Għal tul ta' żmien speċjalment. Għal tul ta' żmien għall-gost tagħha ma tantx tara l-agost, mhux hekk. Ġifieri, met fejn hemm tbatija u tbatija vera ta' kull tip, hija tbatija illi turik illi dak kollu li inti ħsibt li inti kellek kontroll fuqu minn għalik li tafx qed jiġri, ta' waħda di tbatija turik li mhux vera għandek il-kontroll, jiġri il-kontroll huwa u l-illużjoni fil-moħħ tagħna li minn għalina għandna, mbagħad tiġri xi ħaġa. U f'dik xi ħaġa inti tiġi f'sensik, u f'dik xi ħaġa inti tniżel sajk mal-art, u f'dik xi ħaġa inti tinduna li int tiddependi totalment minn xi ħaġa akbar. U tidher ċar fl-istorja li storja umana anka fil-teoloġija, fis-sens ta' kif aħna mod spiritwali nħarsu lejn l-affarijiet li jiġru fil-ħajja tal-bniedem, il-tbatija dejjem kellha tkun parti mir-realtà. U kellha tkun parti mir-realtà għal xi tbatija hija dik is-sitwazzjoni fejn int ma tibqax tgħix aljenat, imma inti tgħix f'sensik u tibda tgħix fir-realtà tal-ħajja kif. Ta' nsaqsik il-mistoqsija, ma hawnhekk huwa mod interessanti li tgħidli pereżempju ħadd ma jkun irid jiġi tbatija fuqu, Kristu kien jaf li kellu jgħaddi minn di tbatija. Li għadda lill-ommu li ommu din rat b'sekonda sekonda id-batija li għadda bina. Hawnhekk għal Kristu u anke għal Madonna qed tara lil bina li għaddej minn id-batija kollha. Għaliex forsi permetta li kien jaf minn xi ħajja għaddi u għaddi tommu għax aħna niċċelebraw din il-festa għax il-uġieħ li ħass li għadda minnhom għaddithom minnhom il-Madonna wkoll. Dan huwa l-kobor ta' din ir-realtà li qegħdin niftakru fiha. Il-fatt nerġa' ngħid nirrepeti ftit dak li għad fil-bidunet. Li Alla ħa laħam. U dan il-laħam, din ir-realtà umana, iddaħlek fl-istorja. Ma tistax taħrab minnha din l-istorja. Ġifieri, ma daħalx aħna nesaġeraw fuq Ġesu jisu bat iktar minn ħadd ieħor, jisu dawk it-tlezzija ta' Ġesu qed nipprova apposta npoġġiha b'dan il-mod qed nistema' kraħ naf. Imma aħna nesaġeraw dawk it-tlezzijat. Is-tislib ta' Ġesu. L-flagellazzjoni kienet xi ħaġa normali dak iż-żmien. Kienet ħafna normali, kienet xi ħaġa ta' kuljum. Pereżempju jiena dejjem qatt ma fimt pereżempju fil-film skolari rajna nkat fil-dejjem rajna fil-bidu. Illi l-Ġesu jsab nruh bis-salib bimsiemer, sorry. Imma l-tnejn oħra jagħmlu l-ħbula. Ma kienu jagħmlu għadda jien bil-msiemer kienu jissamru eluf ta' msiemer instabu via Appia u Ruma stess, eluf ta' eluf ta' msiemer illi kienet xi ħaġa normalissima xi ħaġa li ssir. Mis sabiħa qatt, eċetera, ġifieri ġerment tagħmel anke sa 30 fuq salib tbagħti agonija. Ir-realtà ta' Ġesu fuq salib tliet sigħat. Aħna għanna attitudni, għanna tentazzjoni, kultan ngħidu la tentazzjoni jien, iktar ma tbati, hemm iktar imħabba marbut magħha, ġifieri tbatija torbota ma l-imħabba, jekk ma tbatix qed tħobb inqas, jekk tbat ħafna qed tħobb iktar. Illi hemm verità u m'hemmx. Qatt ngħid dan kollu mhux biex inwaqqa dak kollu jagħmel Ġesu għalina, assolutament, mhux dak l-iskop, imma qed ngħid dan kollu għall-fatt illi Ġesu daħal fl-istorja umana u ma setax jaħrab minnha din l-istorja. Seta jaħrab minnha, seta jagħmel mirakli, jagħmel seta jbiddel irid, imma riet illi l-istorja umana tidħol fl-istorja kollha, ġifieri ma tistax tevita omm bati ma tbatix meta iben qed ibati fuq dal-livell. Allora, daħal fl-istorja ta' fejn għażilaw imma l-bniedem ma' mill-deċiżjoni illi jarrestaħ, l-bniedem ma' mill-deċiżjoni illi jsawtu fuq dak il-livell, l-bniedem ma' mill-deċiżjoni li jispiċċa biex joqtlu innoċentement, u l-bniedem ma' mill-deċiżjoni li jsawlbu fuq salib u jħallih imut b'dak il-mod. Jiġifieri, daħal fl-istorja tal-bniedem umana, u ħalla l-istorja tal-bniedem umana isseħħ bil-mod kollu u kien qed jirrappreżenta r-realtà ta' kif aħna niddiljaw ma' xulxin b'mod inġust, billi nweħlu dejjem fl-oħrajn, billi dejjem isibu hemm kelma partikolari scapegoat, xi ħadd fili minn waħlu u l-innoċenti jinġibuh bħala dak li ħaqqu u mpoġġu lilu, id-differenza kollha hija waħda. Li hemmhekk fuq dan is-salib Ġesu ma qalx
ħalli nwaqfu, ħalli nħallu di tiġri, seta pattijilna, seta tfalna ma nafx biex, nġib is-soldati. Għamel ħaġa waħda biss, ħafer. Jiġu l-ċirku vizzjus ta' din l-umanità kissru bil-maħfra tiegħu fuq salib. Għadna fil-bidu ta' din il-diskussjoni, għadna rridu niftħu ħafna ovvjament, u issa anka nidħlu anka sa nidħlu f'esperjenzi umani tal-ġurnata tal-lum ta' kull wieħed u waħda minnha. Wkoll ħajkonna kollegament telefoniku, però naturalment li kodetha bela balda kienu li dal-waqt wara r-riklami ħad tkun ukoll magħna ħanitkellmu anke mill-aspett tagħhom imma b'mod differenti fejn matul dan il-programm ħajkonna suġġetti kif tajjeb inti entru li ħajkonna x'niddiskutu anke b'mod ta' dbatija anke kif nitkellmu ma' Mario minn aspetti b'mod differenti wkoll matul il-ħajja tagħna. Ngħaddu għar-riklami wara r-riklami aħna nkomplu għadhom id-diskussjoni. Grazzi li tinsabu maħna, nkomplu għaddien bid-diskussjoni, aħna għanna ħata għana Andrew. Eżatt, kanna namlu kollegament telefoniku. Ekku, dal għanna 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 waqt li kienu għaddien il-reklami il-diskussjoni għawnek komplit għaddeja. U Mario smajtek ta' di komment, ħafna nis veri, għaxa ħagġa li tismaħa ta' spis. Ħafna nis jinqalalhom intop fil-ħajjen, qalalhom inkwiet, mewt, disgrazzja, xi ħaġa. U jgħid għalfej Alla batli. Baħt li din l-esperienza, baħt li din l-problema. Ġeneralment, minar ma rridu isnan waħlu donnu l-problemi ġejji minn Alla. Issa automatikament inti jekk tajt imma Alla jaf x'inhu jagħmel speċi jaf minn xi xed jgħaddini, imma r-risposta tiegħek x'inhi? Alla ma jibgħatx tbatijiet. Full stop. Dak li hu mħabba ma tistax toħroġ diqa minnu għaliex id-dieqa ġarra diġaw bħalma ġar nubietna. Il-kontijiet tagħna mħallsin infull, bejd infull, dik li tfisser il-passjoni bil-mewt u l-qawmien ta' Ġesu Kristu. U li ngħidu dak li jkun, isma' ħu paċenzja tagħna salib li batlek, ħu paċenzja ġorru, jien personali, forsi żbaljat, nara insult għal dak li jkun. U mhux tal-li ma tqawwilux qalbu, tal-li biex ngħidlek l-unika sors illi dak li jkun jista' jġib lajnuna billi jdur lejn Alla. Jina għat aktar miegħu, ix-xirek miegħu, u allura jħoss l-alla bħal ċirinew tiegħu qed tifhimni. Dan jispiċċa int tisra ulu il dan l-alla u minn flokku tpoġġi image ta' xi ħadd li jpattija. U mbagħad insibu xi jorrif, ħajkolli nidħol fiha, insibu xi jorrif li jikkwotawlek l-Antik Testament isma' mhux huwa għall-Mosea jbajnu b'sinna b'sinna. Ma jafux illi dakinhar kien sar improvement tal-ġen meta qara mbajnu sinna b'sinna, għax sa Mosea sa meta ħarġet dik il-liġi, ħadd li l-naġa noħodlok il-merħla, qed li t-tifel nesterminak il-familja kollha. Jiġifieri dak kien improvement tal-ġen. U anke bħalma ġab improvement Ġesu lin-nisa. Imma ma setax imur oltre mill-li mar għaliex, għax id-dinja kienet għadha mhix lesta biex li l-mara tagħtiha d-dinjità li tassew jixrilha. Illi bħalma qedtu fil-bidu anki jagħmel ċen fader Karm, jien naħseb il-fulkru tal-familja huwa l-mara. Personalment, personalment, mingħajr ma noffend il-ħadd sewwa. Personalment, jekk għandek familja u r-raġel miet, naħseb il-familja tibqa' għaddejja b'xi mod aħjar milli kieku mietet l-om. Qegħdin niftehmu u sew ma rrid noffend il-ħadd, jien raġel, l-aħħar mill-aħħar jiena raġel. Semmi ħafna l-kelma katina. Nista' naħlef għalija, jiena bdejt minnha s-sitwazzjoni jiġifieri vera, meta l-om tmut. Xorta jiddependi x'tip ta' familja tkun, jekk tkun familja b'ċertu da xorta tkampa ħa ngħidu l-verità x'jiena mingħajr ma nneħħel mertu. X'tip ta' familja tkun, per jiena ngħidlek kif il-ħadd qed ukoll ma' Karl. Ma' ħadd li twielet jew li hu intrinsikament ħażin. Lanqas Hitler ma kien intrinsikament ħażin, xi tajjeb kellu, imma along the line, fuq il-vjaġġ tal-ħajja, the journey of his life, dan miskin laqgħet kemm il-gambetta. Alright?
u ġe fiġġe u ġib l-ħattijħor fiġġe. Minix niskużax, ma minix sew ma jgħet nirrit li ħadd ma twielet intrinsikament ħażin xi ħaġa tajba għandu għalla kull ma jkun irid dik xi ħaġa tajba. U qalb miftuħa lesta tilqa' dik xi ħaġa tajba. Jider li maħna fuq il-linja għanna u koll il-Klodetta Bella Baldacchino, nselmulek u nirringrazzjak li tinsab maħna matul u koll anka dan il-ħin tal-program tagħna li għaddej f'Xandira diretta. Nsellimlek, Klodetta, illum il-ġurnata qed nisimgħu anka fl-isfond inti mamma ta' Tewmina. U forsi qed nitkellmu matul din il-ġurnata l-festa tad-Duluri. Kemm ukoll tkun diffiċli għal persuna speċjalment tal-om li biex kollha tfal tagħha tittaddi minn ċertu dbatijiet ukoll ċertu sitwazzjonijiet fil-ħajja tagħha. Forsi qegħdin fil-ġurnata tad-Duluri u dak li jkun forsi iktar jaħseb ftit fil-fond daw il-ġranet tal-ġimgħa mqatta. Però inti semmejt l-om li tgħaddi minn ċertu diffikultajiet. Jien ngħid il-familja tgħaddi minn ċertu diffikultajiet. Fil-waqt li il-mara tgħaddi minn ċertu diffikultajiet għaliex jekk aħna qegħdin nitkellmu fuq it-tfal għaliex id-duluri rat lill-Madonna rat lill-bina għaddej minn dak il-kalvarju kollu biex ngħidu hekk. Imma mara jew persuna li tkun is-sirom u jiena ngħid nikkwantifikati mhijiex ix-xewqa li s-sirom għax ħafna jidlek għax dik hija xewqa u jisum m'għandekx ritt li jkollok xewqa biex ikollok it-tfal. Dak huwa jiena ngħidek huwa assint matern. Huwa li jiena tagħmel differenza kbira bejn xewqa għax jiena nixtieq ħafna affarijiet fil-ħajja. Ġifieri, però biex hemm persuni, nisa, familji li għandhom minn diffikultajiet kbar fil-waqt li ħadd ieħor ikollu tfal b'mod naturali, inti għandek familji nisa li għandhom minn trattament forsi wieħed wara l-ieħor li jfisser u ġieħ mhux biss. Fiżiku biex ngħidu hekk għax inti biex tagħmel ċertu għandek ċertu testaj VM tieħu injections, tieħu ċertu trattament, dak huwa kollu uġieħ fiżiku, imma wkoll uġieħ ngħidu psikoloġiku għax inti jekk li ma tirnexxilekx tweġġa'. Ekku. U mbagħad għandek l-uġieħ finanzjarju wkoll għaliex miex ħaġa li tagħmel b'xejn issa, forsi dak li jkun jgħidlek għax il-gvern daħħal, fortunatament ngħid jiena, l-IVF b'xejn ukoll li titħallas għall-mediċini, ġifieri il-gvern irriduċa r-risorsa tistej tnaqqa dik hija l-kelma, it-tbatijiet tan-nies finanzjari b'dan il-mod. Imma kollox ma kollox eħe hija tbatija wkoll tgħaddi minn dawn is-sitwazzjonijiet għaliex inti tgħid m'għaliex jiena għaliex ħadd ieħor pereżempju innaf twettitlu tarbija u telaqa u jiena li rrid li jkolli dik tarbija li xtisint mater tiegħi qiegħed ġalli naħseb dan kollu u ma jistax ikolli. Ekku, ġifieri. Għaliex ikun hemm għaliex hemm dawk it-tfal kollha jinnaf fl-Afrika u fit-til id-dinja li għaddejjin minn dak il-proċess ta' biex ngħidu ta' abbandun, m'għandhomx ikel, għandhom nuqqas ta' finanzi, m'għandhomx livell edukazzjoni, m'għandhomx tal-affarijiet u fl-istess ħin jiena li għandi l-mezzi kollha biex ngħajjex it-tarbija li jista' jkolli imma mhux qed ikolli. Allora torbod da kollu tgħid eħe din il-ġurnata li qegħdin infakru llum il-ġurnata tad-Duluri hija ġurnata riflessa f'ħafna sitwazzjoni differenti ta' familji differenti. Ekku, eżatt. U allura ġa taħseb iktar hu għax tgħid jiena bħala hom u llum il-ġurnata nifhem aktar lil dawk il-familji li għaddejjin minn dan il-proċess, għaddejjin minn dawn is-sitwazzjonijiet diffiċli u naf li rridu għaliex l-istid ma ter tagħhom iġalhom jaħdmu f'dawn l-affarijiet u fl-istess ħin ma jistax ikollhom dik it-tarbija li jisar mill-aħħar jaspiraw għaliha.
Ħansa sik din mistoqsija x'forsi wkoll kif qed tajtajjeb ukoll qed tindirizza l-koppji ġenituri li jixtiequ wkoll isiru ġenituri. Forsi l-appell li ħossuhom ukoll anke assoċjajna dan is-suġġett matul dan il-programm iħossu li għaddejjem minn ċertu dulur kif qed tajjeb inti xi kultant naraw tfal li forsi anke l-ġenituri tagħhom ma jkunux qed joħdu ħsiebhom. Magħna kif ngħidu, tajt imma xultant it-tfal arant min jiġu meta mbagħad ikun hemm koppji oħrajn li jkunu tant jixtiequ. Ma jina ma neċ għatfala għant minni ġu ta' ġifiri ġifiri forsi mux marriċ ma naqli xbija kibba ma neċ għatfala għant minni ġu jina neċ x'nistgħu namlu aħna bħala soċjetà biex it-tfal jiġu għant minni ġu jgħixu l-aħjar mod possibbli u bl-aqwa livell ta' edukazzjoni u bl-aqwa livell ta' għixien u bl-aqwa kondizzjonijiet li jista' jkollhom f'ħajjithom. Aħna bħala soċjetà x'nistgħu nagħmlu? U naħseb l-qogħol ta' kollox huwa l-ewwel ħaġa l-edukazzjoni, ġina ġuri forsi f'pajjiżna ma tarax il-faqar li tara pajjiżi oħrajn. Bħall-Afrika l-imġis li naraw fuq il-television, ġifieri naraw filmati ta' tfal bil-ġuħu x'naf jiena. Imma qiegħed nibdew f'pajjiżna għaliex għandna tfal li qegħdin fl-istituti. Għaliex għandna tfal li jiġu abbużati, għaliex għandna tfal li sabiex li mhumiex ħafna, imma anke kif ikollok tifli jew tifla waħda. U naħseb li dak li ġalli naħseb ħafna jiena. Aħna bħala soċjetà x'nistgħu nagħmlu biex ma jkollniex dawn is-sitwazzjonijiet. Proset. Forsi faċli tgħidha, imma anke tfal jistgħu jkunu għaddejjin minn ċertu dulur, jew għax abbandunati, jew għax qed jiġu bulli minn xi ħadd, jew għax l-istigma tas-soċjetà. Ġifieri issa tgħidli ma mhux stigma tas-soċjetà fuq tfal li twildu b'mezzi xjentifiċi. Insomma, jina ngħidlek illi għaliex m'hawnx daqstant familji li jitkellmu li kellhom it-tfal dan il-mod. Ekku, Claudetta, hawnhekk ftaħtilna wkoll komplejt ftehna anke d-diskussjoni. Nirringrazzjawk li kont magħna sraqnilek ftit tal-ħin hemmhekk qed nisimgħu anke fl-isfond għaddejja l-impenji tiegħek. Nirringrazzjak li kont magħna wkoll permezz ta' dan il-kollegament u noħu l-opportunità li nawgura lilek kull familja tiegħek ekku hekk issa l-ġimgħa dieħla għall-lajt it-tajjeb. U grazzi talli kont magħna. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. U nawguraw il-festitarijiet ukoll aħna lill-familji Maltin u Ġien. Ekku. Nirringrazzjaw ħafna Claudette. Grazzi. Hemmhekk għadna kemm smajna rakkont ta' tip ta' dulur li familji ommijiet ma' anka l-familja saħħa kif qalet Claudette jgħaddu minnhom, però ma rridx ninsa. Nixtieq norbot xi ħaġa ma li kont qed tgħid inti Mario anka l-fader tista' tidħol fiha għall-ħaġa illi inti rrispondejt il-mistoqsija li għamiltlek qabel illi alla ma jibgħatx tbatija. Issa mhux biex immerik jew biex niċċellenġja jew hekk, ma ġieni f'moħħi, inti semmejt il-Mosè, ġieni f'moħħi dak l-episodju fejn Alla, ma nafx skont jien, ikkastiga lill-Eġizzjani b'dik is-serje ta' kastigi li bad fuq il-poplu Eġizzjan sakemm il-Farawni iddeċida li jħalli l-Iżraeljani joħorġu mill-Eġittu ma jibqgħux skjavi tiegħu. Issa kif tirrispondini għal dik? Hemmhekk kien Alla li kkastiga lill-Eġizzjani jew kienet metafora di ma nafx kif tista' tispjegaw ili aħjar. Ifhem, ma tistax timbex il-Alla laqas. Right? U tinsiex illi dak li qed jagħmel il-Farawn kien qed ikollu effett illum ngħidu l-soċjali u dakinhar aktar minn l-soċjali għaliex il-poplu Ludi kollu illi 430 sena qabel kien niżel minħabba li kien waqa' ġuħ kbir mad-dinja ta' dik il-parti u kien Ġakob li niżel buliedu u s-settilja ġo l-Eġittu meta Giuseppi ibnu wara li ġemmi bieħuħ u mbagħad sir il-prinċep għaddew preċiżament 430 sena to the day tgħidlek l-iskrittura meta dawk it-72 ruħ li niżlu 430 sena wara to the day ħarġu 600,000 ruħ mill-Eġittu li kienu biss ma toqgħodx lin-nisa u l-itfal. Ġifir 600,000 kienu rġiel. Dak it-72 ġew transfer, ġifir ara xi skjavitu kien hemm. Issa din id-deċiżjoni tal-Farawni
kienet qed taffetwa lil dawn in-nies, kienet qed taffetwa il-ħajja tagħhom. L-istess, you know, ġibitu mar mill-annimali. U ħanajdlek, in the end, alla l-imbierek ħajġib do sinjal. Il-lajn. Mħiġġi dik l-okkazjoni nistgħu ngħidu ikkastigali allura. Ikkoreġa ngħid jien aktar milli ġib in-lajn l-affarijiet jiena ma nafx Father Karm jaqbilx jew għandu l-verżjoni tiegħu. Imma hemm modi diversi ta' kif tħares lejha. Jiena hekk narah jiena qed tifhimni in the end ġib in-lajn. Għaliex qed naħseb waqt li qed titkellmu anke waqt li Claudette kienet qed tispjega u qed tgħid illi anki kif tħares lejha l-fatt li xi jomijiet bl-atfal u għax dawk għandhom tfal oħrajn m'għandhomx u rata b'mod differenti mbagħad il-mod kif poġġieta. Waħda mill-affarijiet li bdejt naħseb dak il-ħin kien li rraġunar ġi l-mod kif aħna nifhmu b'mod loġiku f'moħħna x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin. Anzi forsi kull kelma żatta tkun aħjar x'inhu ġust u x'inhu nġust. Ma mhuwiex irraġunar ta' dak li tippreżentana l-iskrittura. Mhux irraġunar għall-inqas tal-mod ta' kif Ġesù daħal fl-istorja tagħna. Jiġri hemm ħafna affarijiet li ġraw illi Ġesù kważi l-istorja tiegħu kollha mitwelit. Ġurdan niżel f'nofsna u għadda ġiġa mill-bidu net il-realtà ta' kif bdija b'mod inġust, b'mod li qas bissedilek minn moħħok li l-liben ta' Alla u jifhem x'tifhem minnu dan ir-rallum tidħol f'din l-istorja. Ankellhom illum fid-dinja naraw jiġifieri hemm minnu ġust u minnu nġust semgħu pajjiż. Imma r-raġunar tagħna ta' ġustizzja. Kif qed jgħid Father Karm il-ġustizzja kellha mhix bħal tagħna ta'. Ma Alla aħna minnha bil-maqlub. Aħna ddeċidejna x'inhi ġustizzja u tfajni Alla jagħmel hekk. Mhux qedna Alla kif jaħdem fil-ġustizzja, x'inhi l-ġustizzja tagħha? Kif ħadem fl-istejjer? Kif ħadem fl-istorja tal-poplu Ludi? Illi kieku kelli nikteb il-Bibja jien, kont nikteb affarijiet bis-sens ta' affarijiet pożittivi u affarijiet tajbin. Mhux dal-poplu mill-bidu net, mill-ewwel ġurnata, mill-ewwel ktieb paġna tal-iskrittura. Sal-aħħar paġna bniedem li jaxxaqa jerġa' jaxxaqa u jerġa' jaxxaqa. Imma n-nies li jagħżlu x'jagħżel, min għażel Alla jagħżel lil David. U da jmorlu ma bezzabeha u jfittex u jajda sib bniedem għal-qalbi. Għal-qalbek qatel wieħed biex uħodlu l-mara tiegħu. Imma l-Bibja tista' tinterpreta bl-interpretazzjoni tiegħek. Ħadd istaqsik xi ħaġa. Tista' bl-interpretazzjoni ta' dik li hija realtà sħiħa tal-ħajja, mhux b'interpretazzjoni tiegħi fis-sens ta' Karmienu qiegħed jgħix fit-2017 f'Malta mentalità li m'għandhax taqsam assu ta' jiena x-xahar ieħor kont qiegħed Ġerusalemm. Mela kont Ġerusalemm bdejt ngħid u jiemin għalija qed nifhem kollox, u jiemin għalija li qed nara x'ara dak li dejjem rajt fl-iskrittura, fil-distanzi qed nifhimhom. Tara x'tara anke tara dawn il-film skola li għandna llum il-ġurnata grazzi għal fatt li jeżistu film siġri sa ftit snin ilu qatt ma kien jara xejn, ħluf immaġinazzjoni biss u stampi u pitturi li għandna fil-knejjes. Tibda tidejt imma m'għandhax qasam xejn ma xkont nimmaġina, ġifieri li ma tistax tinterpreta għal kollox, sempliċiment għax tgħid x'fimt jien. Għax anke minn xi skont kun għax inti Vanġelu li tisma' llum forsi jekk terġa' tisimgħu s-sena d-dieħla tinterpreta skont b'sitwazzjoni u żmien li tkun għaddej minnu inti. Aħseb altru titterpreta kelma ġenerali li Alla qed jgħid tipo Alla għandu qalb jgħix fil-qalb tal-poplu tiegħu. Su dik tista' tfisser fuq livelli kompletament differenti. U altru tinterpreta storja illi permezz qed nitkellmu issa fuq il-dibatija tal-Eġizzjani, eċetera, għandna kif ħadem magħhom. Qed nitkellmu dwar poplu li kif qed jgħid Mario għadda minn żmien partikolari. U mbagħad daħal fl-istorja b'mod illi ġraw affarijiet b'xi mod illi ġelu lil dawn l-Eġizzjani jgħidu u dal-poplu dawn l-iskjaf qed jiġibilna qed jirrealizzaw. Mbagħad irrakkuntaw xaħat għalija nikdbuha. U minn rakkont ta' kif telqet, kif ir-rakkont ġiet miktuba, fil-li ngħidu li għaddew mill-baħar tal-qasab li huwa baħar żgħir. U fil-li qed ngħidu sar ħitan ir-rakkont il-mod kif baġġin kiteb, ir-rakkont huwa inti tesaġra, aħna kif nitinterpretaw l-istorja
ta' kif il-Musulmani jattakkaw Malta, il-Torok għattaw Malta, tisma l-istorja tagħna. U tisma l-istess storja, kif jirrakkuntaw it-Torok, ta' jdi storja differenti. Meta tnajdu s-2017 xejn nħarsu lejn il-Palestina, daw ftit nitkellmu dwarhom li daw qegħdin imsakrin ġo pajjiżhom stess. Jiġifieri daw ġo pajjiżhom stess għandek ftit li l-inminajt għandek is-Sirja li qegħdin minn ċertu dbatijiet meta qed nagħmlu paragun anke ma' dak li kien jiġri fit-Testament l-Antika, ġiet insemmu fi żmien Mosse qed joħodna lura lejn it-Testament l-Antika. Għalhekk titinterpretat l-ewwel bl-istorja. B'dak kollu li qed jiġri bil-ħajja nnifisha. Ġieli il-bniedem ma biddel xejn. Il-bniedem baqa' bniedem kif dejjem kien u bniedem kif dejjem sa jibqa' jiġri għandu l-mod tiegħu ta' kif juża l-nies, jabbuża bin-nies u jaħkem fuq in-nies u jħalli dal-poter ġelu jagħmel kollox barra dak li għadlina ġesu iħob. Ħankunu qegħdin inkomplu bid-diskussjoni, ħankunu qegħdin ngħaddu għal riklami nirringrazzjawkom li tinsabu magħna llum is-7 ta' April, programm li għaddej f'xandira diretta l-ġurnata marbuta mal-festa tad-Duluri u magħkom aħna għandna hawnhekk sal-ħin ta' 8. Komplu għaddejjin eżattament wara dawn ir-riklami u mbagħad id-diskussjoni tagħna tkun. Diskussjoni tagħna kompleta aħna hawnhekk sakemm kienu għaddejjin ir-riklami għandru komplejn anke niddiskutu dwar dak kollu li konna tnajdu u ħankomplu anke niddiskutu. Nirringrazzjawkom li tinsabu magħna, ħafna minnkom li qegħdin tibagħtu wkoll SMS se taqblu ma' dak li qed ngħidu u forsi wkoll ma taqblux ma' dak li qed ngħidu. Forsi ħafna minnkom ukoll issa wasaltu wara l-purċissjoni, hemm ħafna li kienu marru u qegħdin tirritornaw lura lejn darkom u forsi segwu anke il-kumplament ta' din id-diskussjoni li għandna programm speċjali llum il-ġimgħa 7 ta' April fil-għaxija tal-festa ta' jum id-Duluri fejn bil-mod il-mod anke nibdew nitlu għal programmi speċjali li għandna preparati wkoll. Andrew aħna. Ħallum ġimgħa jiena u Rodrik flimkien ma' Grit Borċ ukoll tal-programm ta' Filgħodu tal-programm Bokkonċino ħankunu flimkien bħalma konna lejlet il-Milied biex inżommu lkom kumpanija u noħolqu diskussjoni wkoll li għandha x'taqsam ukoll mal-ġimgħa mqazza proprju fil-ġurnata tal-ġimgħa l-kbira. Mela hawnhekk nistgħu inkomplu xi ħaġa li kont qed naħseb jiena hawnhekk aħna kulħadd jgħaddi minn sitwazzjonijiet diffiċli ta' problema u bejn tkun trid taqsam il-problemi tiegħek ma' ħadd ieħor, bejn ma tkunx trid tħossok waħdek. Bejn tiddejjaq forsi ddejjaq il-ħadd ieħor bil-problemi tiegħek. X'għandek tagħmel pereżempju il-Madonna għalmenu skont il-film su skont l-iskrittura wara kollox dejjem nafu li kienet akkumpanjata mill-Madalena, San Juan, mhux vera baqa' magħha wkoll għalmenu intom tifhmu iktar minn nies intendi. Issa fil-ħajja tagħna aħna kemm sensibu dak is-sosten illi dejjem se jkun magħna u li nistgħu nafdawh anke fl-aktar mumenti diffiċli bħalma kella l-opportunità li taqsam il-mumenti diffiċli tagħha propju il-Madonna f'dan il-każ. X'differenza tagħmel meta f'mumenti ta' dieqa, f'mumenti ta' tibatija kbira sibir xi ħadd li waqgħet preżenti fi ħajja tiegħek. Li qiegħed hemmhekk li tħossu viċin li jilqak anke f'mumenti fejn Għammin għana fitxu xurxin biex nifti għost fil-imkien, nfitxu xurxin biex namlu kompanija xurxin għalli ndarru d-realta tal-ħajja, ma ma ta' f'dal momenti għana ġem najdu li fit-batija, ma ta' l-ħbib jaħarbu ma jkunux ħbib vera, u jeġistu d-realta t-esisti vera għawija, ma x-differenza ta' għamil ma ta' jem ħabib, ma ta' jem xaħat illi ju prezenti miħak, propju fit-tbatija li qed tbati jew inti stess għax għaddej minn partikolari tbatija partikolari, jew inti li qed tkun li qed tikkumpanja li bennek qed imut jew xi ħaġa, jeżistu ħafna żgħażagħ llum b'realtajiet ta' ħafna tbatijiet mart partikolari terminali u dilhom hija dejjem hemm preżenti b'ħafna u li hemm xi ħadd magħha. Hemm differenza enormi, però nixtieq semmi xi ħaġa partikolari marbuta mal-qom. L-lom, l-għabdejt.
bejna najdu biex ma nidisprezzawx speċi jekk jisu r-raġel ma l-om. Ma jien xorta ħana najdu moderat l-om hija dik l-umana li kapaċi li taf l-mara aktar mill-li l-om ta' ġiri bħala mara li taf dbati u taf dbati weħeda u taf tiddilja ma' dbatija. Ħafna iktar mill-li jiddilja r-raġel. Fejn tidħol dbatija il-mara għandha ħafna x'tallimna lilna l-bnedmin. U għandha ħafna x'tallimna għalfatt li jiena li insegwu ħafna nies fil-mixja tagħhom spiritwali eċetera. Niskopri kemm mara b'mod partikolari hija dik illi kapaċi tħalli l-istorja tal-ħajja tad-dbatija tagħha tkabbara. Aħna l-irġiel imbagħthom jikberu. Għax aħna l-irġiel nagħmlu minn kollox biex naħarbu mid-dbatija, li kulħadd mhux kulħadd kapaċi jaħrab u mhux hemm min kapaċi jiddilja ma' dbatija, imma b'mod ġenerali l-om. U allura wakkanna fil-festa tal-lum id-Duluri, l-om hija dik illi ma taħrabx mid-dbatija, tibqa hemm fid-dbatija u tħalli din id-dbatija titrasforma u mhux tkissra. Di aħna nitkissru ħafna iktar. Ħan saqsu hawnhekk Mario, meta tnaraw din il-ġurnata s-salġima li ġejn inkompli anke mal-fader. Pereżempju persuni li għaddejn minn ċertu dbatijiet, pereżempju f'moħħi anke meta kienet titkellem Fader Karm tiġi ġo moħħi, pereżempju om li għada kem tilfet il-bina jew tilfet il-binta u ikollha bżonn li tagħti anke ċertu organi għal ħadd ieħor mela dak id-dbatija li tkun għaddiet. Qed tagħti ħajja il-ħadd ieħor meta qed nitkellmu anke dwar din id-dbatija hawnhekk. Iħażitx ħaġa ma li qed tintili ilha f'qalbi kważi mill-bidu tal-programm. U dak l-omijiet li jagħmlu l-abort. Hemmhekk għandna problema. U hemmhekk ħa nagħmel tikka rewind rridu noqogħdu attenti biex ma nillimitawx il-ġustizzja ta' Alla, li għandna seħħulha ġustizzja, mal-ġustizzja tal-bniedem. Għax il-ġustizzja ta' Alla hija ferm differenti kif qed jgħid qabel Fader Karm u anke bl-risposta li kendru. Qed ngħidu dik il-parabola li qala Ġesù. Kien hemm wieħed ħareġ barra għallhom sib erba' min-nies, morru waħed mu l-għalqa tiegħi qalhom bad indikhom dinar. Taf biex ġej Fader Karm. Ħarġu fid-disa, reġa' ħareġ f'nofsinhar dan. Reġa' sib oħrajn. Tridu tmorru ejja morru. Mbagħad ħallaskom, morru hemmhekk l-għalqa tiegħi. Reġa' ħareġ fit-tlieta. Reġa' sab oħrajn ma jagħmlu xejn. Għax il-ġurnata tagħhom kienet mis-sitta ta' filgħodu sa seta' fl-għaxija. U bagħthom u marru. U mbagħad reġa' ħareġ fil-ħamsa si qabel inżul ix-xemx. Għallhom tridu tmorru. Baqa' siha xemx, tridu tmorru tagħmlu xi ħaġa hemmhekk u meta ħallasko ejja. U x'saret is-sitta, waħed il-paymaster qallu ej ħantu miċ-ċekkijiet il dawn nagħmlulhom it-transfer hawn cash jew xi ħaġa. U beda minn dak li marru l-aħħar fil-ħamsa. U tom dinar. Marru dawk ta' tlieta u tom dinar. Ta' nofsinhar tom dinar. X'hemm marru dak li marru minn filgħodu kmieni, mis-sitta ta' filgħodu, rulu kif il-dawk ħadmu siha biss tħallastom daqsna. Aħna li we toiled all day, għamilna ġurnata sħiħa għaddejjin. Allum, jina fiex qed noqsok ħabib. Mhux kemm ftemt miegħek qed intik, jekk jien irid inkun ġenerus, għax għandek tindaħalli. Mela, kieku jien u jien x'konna nagħmlu l dawk. Min jaf kemm kont nagħmel divisions kieku jien għax ħar ngħid fuqi u ngħid mara dan ħadem sija mara dan ħaqqu hekk qed tifni. Dik hija l-ġustizzja tal-bniedem, imma dik hija l-ġustizzja ta' Alla. Mela jiena l-iskrittura rrid noħodha mhux kompletament litteralment, hemm ċirkustanzi tal li tista' toħodha hekk u nista' semmi oħra issa dalwaqt, imma l-iskrittura rrid toħodha b'mod illi inti din hija waħda mill-lodda illi Alla qed juża biex int issir tarfu iżjed. Illum ħafna nies għadhom kemm ġew mill-purċissjoni jew min jaf kemm imxew fil-purċissjoni. Min jaf kemm minnhom kellhom mixed feelings. It-tifla mietet, ieħor hekk, l-oħra għandha l-kanser, jien stess għandi l-kanser u sejrin hekk. Min jaf kemm kellhom taħwid dawn ġo qalbhom.
Fejn ħajduru għal-lajnuna, kif jgħid sampli ta' 20 lajnuna tiġi minnant il-mulej, li tħares il-fuq tiġi lajnuna, u li għamr is-sema u l-art, u sajendi. Imma permezz ta' din l-iskrittura, aktar mill-li bil-rispett kollu, ta' nidħol fil-font, naf li jinti minn tiġi dat tipa, għalhekk ħa nitlaqa, nidħol fil-font ta' dettalji, imma Alla x'irid jgħidli, Alla x'irid jurini, how is he, kif qed jintroduċi ruħu miegħi. Jina hawnhekk ġibni wkoll, ġibni għall-mistoqsija li ħan saqsik. Meta tgħid Alla x'irid jurini, għaliex jien Rodrik li twilit f'Malta ma twilitx dawn il-pajjiżi. Għax x'kultima tibda tara, kemm aħna nibdew ngħidu bil-ħajja maġla ta' kuljum u kif kont qed naqbel mal-punt, li x'kultant aħna nkunu egoisti fis-sens. Ma jipportanix dak li qiegħed jiġri fis-sens qed nagħti eżempju, dak li qiegħed ibati f'pajjiżi li lil minajtna. Ġifieri qed nitkellmu f'dan il-punt. Għaliex lili Alla għażel li niġri f'Malta ma. Inti qed taħseb li jintaħjar minn dak jiġifieri x'hekk għandu nifhem? Taħseb imma waħda mill-mistoqsijiet. Okej, min qalek li dak m'għandu mhux riċċ iktar minnek? Min qalek li dak mhux sinjur iktar minnek? Miex qed nitkellem fuq il-flus ta', jien naħseb Father Karl mistejdi niżjed minn dan l-affarijiet, għax jien nisma' jiena qatt ma mort missjoni. Imma jien nisma' il-dawn li marru fil-missjoni u Father Karl għalka se tella il-mulej żejjinna beħ il-lejla, illi jgħidulek jiena huma tawni mhux jiena tajthom, jien Mario ma jafx jiġifieri. Qed tifhimni, mela ifhimni, għax kultant ħarsu ħadd jgħid, issa jien fejn nidħol f'din l-istorja? Jien suppost nagħmel leħfef ħaġa għandha ħalidi fil-bowt, noħroġ 5 euros, ha, jekk jien niflaħ 50 euro, ha, 500, ha, immur fuq it-television naqta' xi ġekk. Kollha sew u affarijiet tajba dawn, imma jiena għall-proxmu tiegħi, għal dik it-tifla, għal dik l-om li inti bdejt beħ fil-bidu, li ma tkellemx il-lomma. Jew għar minn hekk, jien hawnhekk għandi ħafna subscribers kif taf inti. Ekku. All right. Ngħidlek grazzi li ta' jiena ngħid grazzi lill-mulej. Jiena ngħidlek għaw uħud mhux ħażin numru li lili skantani. Li mhux ma jkellmux il-ġenituri tagħhom biss, iċċaħdu lill-ġenituri li huma n-nannit milli jaraw il-uliedhom. Għaliex l-lubija? Għaliex? Għaliex xi ħassra? Għax forsi xi darba 30 sena ilu għatlek xi ħaġa ommok. Għaliex? Kemm ħaddum sejra bija? Meta ħataqtaħħa l-linja? Però bl-Ingliż ma tgħidx once bitten twice shy. Le, ma twice shy ma fissirx spatti. Mhux spatti, tefita probabbli. Ifisser li dik li qal Kristu li tkun għaqlin bħasrib. Ma qalx li meta qal Kristu hekk ma qalx biex nitqob dak li jkun, biex impatti wara dak li jkun. Le, dox li bħal ħamim, jien, inti li gdimtni, jien għandi f'ħajti hekk, anki fos dawn għandi hekk, m'inhiex ħa nidħol f'dettalji. Alright, imma imma allura x'nagħmel ma nkellmek xi iżjed? Jew nkella nobodok għar minnek? Lele x'hemm minn dan? Jekk inti naltaqa miegħek fit-triq u għandek bżonn lajnuna, jien santi jilek. Imma inkun għaqli illi jekk jiena mhux naħarbek ta' naqsam minn naħal ora, jien mhux hekk qed ngħid, illi jekk jiena naf li inti fid-diskors tiegħek ħatweġġani jew ħatagħmel li orra tiftaħ li feriti hawnhekk. Nefita li nitħol diskorsati miegħek, imma mhux indendilek il-gaddum jew indawarlek wiċċek in-naħal oħra, jew nkun fil-knisa ma indulenta ma ġenbi ngħidha l-paċi miegħek u lilek ma ngħidlekx, ma tarax, hekk irid Alla, għalhekk dan u dawn huma l-affarijiet li jidħlu fihom, nista' mmur mhux inġol ktajjen il-ġimgħa d-dieħla fil-ġimgħa l-kbira, nista' mmur mhux il-purċissjoni tad-Duluri biss. Qed tifhimni ma jiswew xejn quddim Alla u ma tinbiqi fim. U ma jwassalx għall-bidla interjuri u dini għall-fulkru tal-problema, dini għall-fulkru tal-Palestinjani, dini għall-fulkru tal-ISIS, dini għall-fulkru ta' kulħadd. Illa għaliex Alla għandu pjan ta' salvazzjoni għal kulħadd, anke għal dak li ma twilliġ fil-Knisa Kattolika Nisranija u xi ħaġa. Imma jien minn fejn ħa nibda, jien minn ġewwa qed inħallil Alla jibdilni. Ġeda r-randanu ħajja għaddi u ma nbidel xejn ġa fija, ġiddi l-bastop hekk qed l-ewwel darba li fil-bidu tar-randan jiena erba' ġimgħat ilu, qed ir-randan għalija jisew bastop. Intek dak il-vjaġġ tkun mejjed biex tinżel minn fuq il-pullman kultant vjaġġ twil, tinżel tieħu dik l-arja. Anki jekk aħut jaħsbu l-bandiġ, aħut jgħidu niftakar semmejta il-kelma, qed tkun fuq il-vjaġġ twil, għandek bżonn tmur it-tojlit jew hekk allura biex jasal dak ir-restorant li tieqaf wara sagħtejn il-pullman il-kowċ qed tifhimni. Oħra ma jkollhomx bżonn,
għax ħani jifu jawek, u l-għam għafi massa lawa għafna ħan nizdel. U xin jinza dak li kun, xar jaw, kema u sabiħ, kema u għetti fimni. U mela, inti terġet jgħu saħtek, dbattal minn dak il-toxins tal-ħajja, il-randan, il-toxins dak il-mieċ li nkunu ġibarna matul il-sena, u nintlew bil-grazzi, nitruf dak il-restoran niklu dik il-snek, ħalli n-nistaw nkomplu l-vjaċ. Jekk jien waqaft u bqajt fil-pullman, Aħjar ma bdejt ixjen dal-vjaċ. Jien ġibni għal-mistoqsija, ma nħalli fidejn, entru għax nafli kellu xie mistoqsija rrit t-saqsi. Biex norbot, biex norbot mal-jiet jajt Mario, ta' wahda mit-talimit il-gbar tal-festa tal-lum, tal-ġimaddiħla, hija il-maħfra. Illi wara li għadda, wara da' kollu li għadda minnu ġesu ħafer. Issa, kifett inti, kultant iż-żomm fik ċerta mibeda, ċertu. L-ħares iż-żomm fik. Għal-uman, uman, li forsi l-ħajja ma kienitx daqshekk faċli għalih, forsi sab ħafna intoppi, sab ħafna minn jagħmlu l-bsatem fir-roti, eċetera. Eħa ngħidu dan ma waħħalx falla kif għedna fil-bidu jgħid ara Alla x'batli. Imma kemm hu faċli għal-uman biex jaħfer u jinsa. Lil min ikkawżalu xi forma ta' dwejja. Però hawnhekk ħa niġu għal dik li jettu qabel inti instess kellha minn xejn saqsi xogħlek hija parti mir-raġuni, parti mir-raġuni li Ġesu kellu jgħaddi minn dik id-dba tiegħek kollha. U li dan kif qal Father Karm ħafer. Int bħala bniedem ma tistax taħfer. M'intix kapaċi armat biżejjed biex taħfer, imma bil-grazzja ta' Alla tasal biex taħfer. Ma tasalx biex taħfer meta Alla daw l-affarijiet u jiġi s-sitwazzjoni tiġi hekk uffiċli. Tasal biex taħfer meta inti timxi ma' Alla bil-grazzja ta' Alla qed jgħid Mario bil-mixja tiegħek spiritwali ta' ħajja li qed tikber. Ma tistax tikber dik inha li xi ħadd għamlek ħsara kbira. Mod naturali, ġifieri l-bniedem ma jaħfirx. Jew ma jaħfir. Lura jaħfir jien naf ħafna buddisti li kapaċi jaħfru, imma in trid tagħmel mixja li tkabbrek. Ma tistax tagħmilha dik inhar imma li illi xi ħadd tgħidlek ġo rasek. Trid tagħmilha b'mixja personali. Mario semma r-randan, kemm ir-randan għamilna? Jien għandi 56, jiġifieri għamil 56 r-randan, fu tkun żgħir ma kux nafx qed jiġri, ma tkun kbir mhux dejjem fim dak li qed jiġri xorta waħda. Jiġifieri llum il-ġurnata nifhem ħafna li din l-istorja tal-ħajja tiegħi kienet storja li mexxietni u kabritni naqra. Illum il-ġurnata jiena kelli ħafna stejjer fejn xi ħadd ħoloq li ħafna affarijiet, illum għadt iktar minn darba fuq it-televiżjoni omm mhux dejjem qed tifhem dak li qed ngħid u nista' ngħidha aktar minn qatt qabel. Jiena l-Pakistan akkużawni biqti akkuż u nies li nafu u nafni ħabbejt u nies li ħadmi għalihom. Jiġifieri qed nitkellmu dwar xi ħadd u kelli nitlaq minn hemmhekk ħabba fek. U dan nies kelli nitaqa' magħhom, kelli nħobbhom, kelli niffaċċjhom narġa' eċetera. Kienet faċli u żgur li ma kinitx faċli. Imma l-mixja tiegħi spiritwali, din l-istorja dejjem toħloq, storja ta' dbatija dejjem toħloq żewġ affarijiet, jew tkisrek jew tkabrek. Jekk m'intix kapaċi tħalli storja ta' dbatija li din l-istat waħdejna qed turina tkabrek b'mod sħiħ, li kull ma ħadam hija ħadd kisrek. U meta ħadu tkissru l-ħa taħfer ma tagħmel xejn. Imma jekk mixja spiritwali mhux qed tagħmilha kontinwament. Narġa' ngħid mhux dik inhar li għala xi ħaġa diffiċli. Jien ħan saqsi din mistoqsija għandi mistoqsija li wkoll kont qiegħed naħseb dwarha. X'jiswa li persuna tkun qed issum, x'jiswa li persuna tmur il-quddies kuljum meta tagħmel is-sawm, tmur il-quddisha kuljum, mbagħad kif kontu qed tgħidu wkoll aktar kmieni forsi jekk il-ġar tiegħek, xi ħadd mill-familja jkollu bżonn l-għajnuna tiegħek. U ma tgħinux. Xi jiswek persuna li forsi tixtieq li dak il-ħin tkun il-ħin tiegħu. Ikollu bżonn xi ħadd min jisimgħu ma tisimgħux. Meta mbagħad nibdew ngħidu għax issa nagħmlu s-sawm tagħna, s-sakrifiċċju tar-randan, meta mbagħad fil-ħin ta' bżonn just ta' ċertu persuni anke li mmorru qudiss kuljum u billi mmorru nisimgħu dak li jkun qed jgħid inqas jisimha' f'noħorġu mill-Knisja ma nagħtux każ. Il-Papa rebdija iktar minn darba dan ir-randan stess, il-bidu speċjalment, mod partikolari beda propju fuq hekk, illi jekk issawm il-ħatamlu.
Mario ġaġa spiega naħseb u għala bżejt tajba, ma il-papa jpoġġija li dak is-samla ħanamlu ma jwassalniex biex inħobbu iktar, biex naħfru iktar, biex inkunu sensittivi iktar għan-nies fit-tbatija, nies li għandhom bżonna li jgħixu maqtuwajn, u ma nkunux sensittivi għalihom li jfisser li nitlaq minnhom wara lihom, ma jfissirx li jkiġu mbagħad forsi ngħinhom, le, imma li jien nagħmel dik il-mixja, jekk ma jwassalniex għalhekk ikun kollu ħela ta' ħin. Kollu, ma qalx biċċax naqra, le kollu ħelaq ta' ħin. Il-ħafna drabi li ħana, imma kif ħana rduċejna s-sawm tagħna, sar redikolu, redikolu ta' vera. Iktar tradizzjoni. Sar tradizzjoni, u ovvjament bħala knisja x'għandna storja ta' ħafna sekli, allura rridu nżommu bil-fors xi ħaġa minn dak li kien hemm qabel, imma sens kien jagħmel sens meta kien jkellu storja sħiħa. Nisqof qal li għandna l-obbligu aħna ta' s-sawm. Iva, lek ngħidlek, il-knisja żammet xi ħaġa minn dak li kien ħafna kbar. Min dak li nagħmlu llum x'inhu l-obbligu? L-obbligu huwa li jien l-erba' tara l-miet, ras ir-randan fil-bidu u l-ġimgħa dieħla. Nar il-ġimgħa l-kbira. Nar il-ġimgħa l-kbira. Biex tixtieq tajli jumejn fis-sena ma tikolx naqra in between li kell u tikol mod naturali, ħaj għamilek xi differenza. Kif jagħmilek naqra ġid għax għandek bżonn kultant, ikollna bżonn. Jiġifieri. Is-sakrifiċċju x'inhux, pereżempju li taqa' ħafna nies sejdulek ħan ikol il-ħut. Illum il-ġumata. Ma sagrifiċċju tagħmlu kuljum. Ma li tqum għax-xogħol, ma li tasal id-dar. Min ħobb il-ħut jistenna l-ġimgħa kbira, ħanamlu kellha arnit għandna kla arnit isra il-marelli xikla di. Ifibni jiena. Ngħidu li. Aħna neqgħu. Ħan nidħol daqs iktar dib. Ir-randan aħna kultant naħseb inqisuh. U neqgħu fl-erezija tal-efficiency, l-efesin. Right, illi jiena aktar ma ħa nagħmel, aktar ma ħa niċċaħħad, aktar ħa niġbed l-imħabba ta' Alla. Aktar ħa nattirah. Ħa timpressjona qisek. Ħa nimpressjonah. Però, huwa totalment il-kontrarju. Għaliex l-ewwel pass dejjem jagħmlu Alla l-imbierek. Kullimkien, kull eżempju mhux kellna il-Vanġelu ta' Samaritana, mhux huma jistedilha. L-ewwel pass dejjem jagħmlu aħna, ara ma naħsbux illi bis-sawm tagħna, bis-sagrifiċċju tagħna, bit-talb ġejjin u sejrin il-Knisja. Ħanbidlu ċitta Alla fl-aħħar ħamel xi ħaġa ma jridx jagħtik għasni qabel ma nqogħdu nagħmlu. Alla diġà jħobni kif jiena midneb. Issa m'iniex ngħid dak l-affarijiet, immur il-Knisja u żgur li mmur u mura s-sagramenti jindejmek hekk inħanbaq u anki nipprova ngħaddi ħin quddiem dik il-kaxxa, dik l-imbirka kaxxa li ġo fija mis-soluzzjoni tal-problemi kollha tiegħi. It-tabernaklu ngħaddi ħin hemmhekk, ngħaddi ħin mhux hekk ta' inqalleb fis-santi min irid. Ħossu mhix kwistjoni li nissodisfa lil innifsi u nħoss ruħi ġġustifikat. Imma hija kwistjoni li niftaħ il-bib ta' qalbi u nħalli l-Alla jidħol ġo fija. Għax hemmhekk biss jiena ħankun mammar biżejjed, b'tarka biżejjed biex jien ikun niflaħ inġor dawn il-problemi tal-ħajja li se jiġu żgur dement li I'm walking on desert ora ħajjiġu żgur. Mela, is-soluzzjoni iċ-ċavetta x'inhi? Iċ-ċavetta. Iċ-ċavetta hi li nħalli l-Alla jidħol aktar ġewwa ħajti. Diġà sabni, jien irid niftaħ l-bib imma, dik is-soluzzjoni. Dan illi qed tgħid qed jagħmel ħafna sens għaliex qed nimmaġina bħalma ġieli ċemplulna waqt il-programmi tagħna ta' nhar ta' ħamis, ħafna nies li spiċċaw romoli jew spiċċaw forsi jridhom iżżewġu baqgħu weħedhom id-dar u jħossuhom weħidhom. Issa fil-fatt li tkun waħdek, fis-solitudni ta' waħdek, hemm dwejja ġeneralment, ġili anka tkun imdawwar bin-nies u tħossok imdejjaq u tħossok waħdek. Issa qabel għax issa wasal ħin tar-riklami biex anka nagħti spunt fuq xiex naħsbu. Kif tista' inti dak il-piż, dak it-toqol, dak id-dwejja tas-solitudni sew jekk inti fiżikament waħdek, sew jekk anke m'intix fiżikament waħdek imma xorta tħossok waħdek, kif tista' telbu u kif iddaħħal lill-Alla biex timla dak il-vojt għaliex forsi aħna bħala umani ma nafx. Forsi qed nitkellem mill-esperjenza tiegħi insibuha diffiċli biex il-vojt li nistgħu nħossu f'ħajjitna nimlewh
b'dan Alla li wada xej ambigu forsi għalina għal ċerti minna l-ewwel wieħed jien forsi biex nifmuh dan Alla u kif nistgħu nimlew il-vojt fil-ħajja tagħna bih. Ma nafx jiena ħanħalli semmek ħanaddu għar-riklami u mbagħad inkomplu niddiskutu fuq dan il-punt li għadni kifett. Program li anka lilna ġelna nirriflettu dwar il-ħajja tagħna li xikultant waqt din id-diskussjoni tkun diskussjoni b'mod differenti jiena waħda mir-raġunijiet inħobbhom dawn iż-żmien ta' festi għax tidħol fik, nitlu ħafna fina u anke permezz tad-diskussjoni waqt li tkun qed nisimgħu l-mistied qed nisimgħu wkoll lill-entru li tibda taħseb anke ċertu affarijiet li ġeluk li kif qal tajjeb entru anke qabel ma ddejna r-reklami x'inhu alla għalina meta forsi xogħol il-persuna hemm ħafna li jkunu qegħdin waħedhom li aħna matul dan il-ħin aħna wen salihom ukoll fid-dar tagħhom. Forsi min jaf kemm hemm persuni li daw jixtiequ li xi ħadd ikun għandu kuntatt magħhom imma ma jsibu l-ħadd. U grazzi għal dan il-programm li forsi jsibu li anka tip ta' faraġġ. Li wara kollox aħna qegħdin hawnhekk huwa tip ta' faraġġ ukoll il-programm tagħna Feder Karm. Għalik meta tiltaqa' pereżempju ma' dawn is-sitwazzjonijiet għax jiena kont qed nitkellmu anke dwar is-sawm. Kemm huwa kieku sabiħ li pereżempju f'kont qed ngħidu qed nagħtu anke mill-ħin tagħna huwa sagrifiċċju li qed inaqqas il-ħin għalija forsi mill-ħajja tiegħi ta' kuljum minn tant affarijiet li jkolli u niddedikah għal persuna naf forsi persuna li għandha bżonn il xi ħadd kwajta nofsija sija minn verament jismagħha. U da qed nitkellmu dwar nies viċin tagħna, x'qed nitkellmu dwar il-problemi tal-Pakistan, tfal qed imutu bil-ġuħ l-oħra tad-dinja u li noħorġu għalu f'taliri ħafna drabi faċilment għalihom kif qal Mario l-ewwel daħal bejk fil-buku sarah il-kuxjenza. Nitkellmu dwar nies li hemm madwarna. Is-solitudni jew nkella ma nafx bil-Malti ma nix krijem li jiddiskrivi loneliness u loneliness. Loneliness hawnhekk. Hemm min għandu vokazzjoni ta' loneliness, jiġifieri jgħix waħdu fit-talb, eċetera. Għax ikun ħobb. Dak huwa mixja tiegħu personali hija sejħa vokazzjoni sejħilha trid. Imma li tkun lonely mhijiex il-vokazzjoni tal-bniedem. Il-Ingliżi jgħid no man is an island. U r-realtà kollha tal-Vanġelju anke tal-Iskrittura kollha turi li l-bniedem ġie maħluq biex jgħix dejjem f'komunità, biex qatt ma jgħix waħdu, biex qatt ma jkun separat. Meta wasalna biex in-nies isseparaw ruhom qed naqal katlek vokazzjoni u marru wara remiti, eċetera. Għax iridu jħarbu mir-realtà fejn il-Knisja qed tgħix il-vokazzjoni tagħha ta' Knisja fil-Vanġelu, allura jridu jippruvaw jagħmlu xi ħaġa u ġiet maħluqa r-ħajja reliġjuża. Għax ma kienx hemm nies jgħixu l-Vanġelu. Għalhekk ġiet maħluqa l-ħajja reliġjuża fil-Knisja ma kienx hemm dawn in-nies qed jgħidu qabel mod. Imma li hemm nies waħedhom u li qed jitbagħtu għal ħafna raġunijiet minn għax Mario semma telqitu l-mara telqitu r-raġel għaddej minn storja bħal din u min għaliex anzjan u spiċċa waħdu u li jiedu qas biss jinteressaw fih u li taf biex qegħdin fit-triq tiegħek. Eċetera. Dawn m'għandhomx vokazzjoni jgħix waħedhom, mhix kwistjoni tgħidulhom mallhom miegħek ħi tagħmlu x'għad tkun waħdek. Għax mhux biżejjed u Nerġa' ngħid, dawn il-kliem jistgħu jagħmlu sens għal xi ħadd li jagħmel mixja ħafna preparata qabel. Ħafna minna m'għandniex preparazzjoni ta' din il-mixja spiritwali. Ħafna minna m'għandna ebda mixja spiritwali. Jiena jiddispjaċini ngħid li kultant inħares li ħafna ħanitkellem forsi naqsi negattiv fuq anzjani illi ma preparajnihomx għal din ir-realtà ta' din il-ħajja. U żgur mhux faċli tkun waħdek, u żgur mhux faċli tgħix xih. U żgur mhux faċli nużu kelma xi apposta mhux anzjan. Imma għaliex hija realtà li hija diffiċli ħafna. Filli għandek l-entużjażmu bdejt, rabbejt familja, tajt ħajdek kollha eċetera, su kemm kellek 40-50 sena. Mbagħad waħdek kollu ħattela, iżżewweġ, eċetera, sibtu hekk waħdek, telqitek saħħtek, telqitek iż-żbuħija tiegħek, telqek kollox, u l-mixja bdiet nisa l-isfel.
Dik il-mixja l-isfel hija l-istorja li suppostint qed tuża biex tkabbrek. Ħafna minna ma ġewx preparati jikbru f'dik l-istorja. Ma forsi l-ħajja tgħidilhom oqgħod waħdek Alla jħobbok ta'. Forsi l-ħajja hija ta' distrazzjoni biex inti tipprepara ruħek hekk spiritwalment matul il-ħajja. Ma konniex kapaċi nippreparawhom biex jikbru spiritwalment. Aħna dnilhom ħatlob għajt il-devozzjoni tkollha għandek u daqshekk u biżejjed u wasalt tajjeb. Mort il-qudies u l-Knisja biex sempliċement qdejt dmirek u għamil dak li kellek tagħmel, l-ikbar sagrifiċċju. Ċi l-ħafna drabi l-bnidan jgħamil, tafxux, xinu, min jgħamila, mmorru l-qoddis il-ħat fil-ħodu, dik diffikulta, u dak sagrifiċċju kbir, ma dak l-unuku ħagġa li ġilemet ma namluħ xaqqas. Ma dak l-unuku ħagġa fit-tixna fejn għamilna mixja ta' vera, fejn nitrasforma u ruħu. Mario uża l-ewwel il-kelma verament sabiħa li għal-ħel. Il-ixi ħagġa li lilek, lilek, titrasformak, kabrek, bidlek. Imma ma interessani xna nikbru. Għanna interessani l-għamlu dak li għanna namlu mon. U diżilħat biex Alla ma jitfanix l-infern. Għallek biss. U dik ma tammix mixja spirituali. Allura ma tiġu dal-momenti diffiċli, dal-momenti jibsa, dal-momenti ta' dbatija u dal-momenti ta' wahdek, dal-momenti ta' loneliness. Għallu ma ħanix kapaxi niddiljaw maħħom. Għatma konna preparati għal-jom. Fadlinna l-axar 3 minuti, Andrew, l-ħin vera għadda diskussjoni. Affarijiet bħal daw tista' tibqgħaddej bihom għax huma affarijiet li ngħaddu minnhom kollha kemm aħna. Qed insaqsi nibdew b'Mario mbagħad nispiċċaw anke b'Fadi. X'jiswa pereżempju ħanerġgħu kif anke bdejna fil-bidu tal-programm tagħna. Il-ġurnata tal-lum forsi kemm kif konna qegħdin huwa il-ħin ta' riflessjoni. Mario, meta tinsemmu l-ġurnata tal-lum li s-saddaħħanna iktar fil-qofol mill-ġimgħa dieħla jsom l-erba' ta' Tnibri nibdew aktar nitlu fl-atmosfera tal-ġimgħa mqazza. Kemm hija importanti l-ġurnata tal-lum u forsi x'nistgħu nbidlu b'mod pożittiv anke minn anfusna. Jiena naħseb li dawn il-jumejn li ġejjin il-ġimgħa li ġejja ħad tkun opportunità issa ta' springboard għal min jaf juża għaliex ħafna ma jaħdmux fil-ġimgħa l-kbira u anke jmorru xi funzjonijiet li forsi matul is-sena ma nattendux il-Knisja. Però ejja ma neħlux mal-funzjoni kif kien qed jgħid ukoll Father Pan. Ejja m'iniex ngħid ma mmorrux naraw il-proċessjonijiet laqas jiena l-ewwel wieħed li mmur. Però, ejja ma neħlux ma dawk laqas. Ejja ħan nidħlu fina infusna. U nagħmlu pjan biex minn hawnlin jien ngħix veru nipprova dak li Alla ħalaqni għalih, dak li jrid minni. U flok ma mpoġġi l-priorità ta' flus fil-bank ta' ma nafx kemm il-kelma wara ismi. Ta' prestiġu fis-soċjetà, ta' ħbieb li huma qegħdin f'postijiet importanti fil-ħajja, nflok dan l-affarijiet kollha, ejja ħa niftakar li jiena għada nista' jintfieli switch. Issaffar li s-suffar għal-referi, jgħid li daqshekk. Allura jiena għalhekk ġejt maħluq. Għal dan l-20, 30, 40, 50, 60 sena għalhekk ġejt maħluq, le mhux għalhekk. Jien etern, jien meta bdejt ħajti fuq din l-art fil-ġuf ta' ommi, meta ġejt distint minn Alla, u għalkemm kelli bidu jien mhux se jkolli tmiem, in essens jien etern, jien m'iniex ħa nerġa' mmut, dan mmut, il-ġisem, don't get me wrong, imma jien ħa ngħix għal dejjem. Jien ġejt maħluq biex ngħix għal dejjem ma' Alla. Għal dejjem, għal eternità, eternità tipprova taħseb fuqha mhix ċajta, eternità m'għandix ħin, ngħid storja żgħira, naf li m'għandix u ħanibqa' għaddej. Imma ktaqgħod taħseb fuq l-eternità biex ngħidlek kważi kważi jgħija moħħok, iwa qatt, iwa qatt ma tispiċċa din. Qatt, inti ġejt maħluq għal eternità ma' Alla. Dat minn sena, mit sena dan ħa jgħaddu. Ma ħa jgħaddu. Ejwa, għejx komdu komdu kemm tista' m'iniex ngħidlek jien ta' għejx komdu kemm tista'. Flobbligu li tuħsib saħtek, il-ta madwarek, u anke l-dawk li huma beyond you. Right, imma qatt titlef il-focus point li inti ġejt maħluq biex tagħmel eternità ma' Alla. U biex tagħmel eternità ma' Alla, inti tibda l-esperjenza tiegħek minn din l-art u għalhekk għandek din il-vjaġġ hawnhekk, vjaġġ tar-ruħ biex ngħidlek, li jekk inti taqleb il-prijoritajiet, isek tfajt f'magna diesel tfajt il-petrol, jew vice versa.
ħatibda bl-iskossi. Skossi se jiġu minn ta' madwarek għax it-triq sa jkollha l-ħofor hekk, dik ma tista' tagħmel xejn. Imma fuq dak li tista' tagħmel fil-petrol li ħad titfa' fil-magna, skużani, kultan fil-petrol li ħad titfa' fil-magna, please hemmhekk għamel li tista' għax inti qed timmira mhux għalaw alla ħares il-kaptan minn għawdex jimmira li ħajasal bil-vapur hemm Malta saċ-ċirkewa u mbagħad naraw lura. No! Irrid jara li jekk ħajmur saċ-ċirkewa irrid jerġa' lura lejn il-mġarra għawdex għaliex għax hemmhekk il-berting place tiegħu, hemmhekk jorqod il-vapur. It's not healthy li l-vapur jorqod iċ-ċirkewa mela l-kaptan qabel ma jibda tal-vjaġġ irid ikun jaf il-ħajmur u jiġi lura. Jien dak li qed ngħid Andrew Roderick. Ejja ħan nidħlu daħla nfusna u nibdew nifukaw il-veru jien għalfejn ġejt maħluq. Insa lill-oħrajn għalissa, ibda minnek innifsek jien kif jien ħanħalleh jibdilni xirrit minni. Ħan sir nafu iżjed qed iħabbat li. Mario, nirringrazzjawk li kont magħna, aħna bħal dejjem anke ngħidlek grazzi, jiena wieħed minn dawk in-nies li nkun qed nistenna anke l-messaġġ b'mod pożittiv li fil-ħajja jkollna bżonnu ħafna xi kultant ikun tgħinuna meta aħna umani. Kultant ikollok bżonn dak il-ftit kliem li tgħid imma xi kull tqum filgħodu tgħid tinħoġ ħaġa nieqsa u dak il-kliem li ġieli ta' din messaġġ. Jew wara nofsinhar filgħodu wara nofsinhar. Kun ifisser ħafna għal kull persuna u kien impjaċir tagħna li tkun hawnhekk magħna ngħidulek grazzi u wkoll ħafna mit-telespettaturi jkun qed jaraw kull ħamis. Aħna se post il-qudiem nerġgħu niltaqgħu il-ħamis, imma issa nħallu bil-kurjużità tagħna. Nirringrazzjaw lilkom nirringrazzjaw lilkom u l-telespettaturi. Grazzi tal-attendenza tiegħek ukoll. Fader, aħna bil-Malti ngħidu. Ħadd pjaċir li kont ma' Fader Karl. L-ewwel vera ħadd l-ewwel darba ma xulxin. Mela kienet okkażjoni tajba. Bil-Malti ngħidu issa kollna nagħlqu biex il-ħin l-għadu tagħna hawnhekk. Bil-Malti ngħidu wara d-daħk jiġi l-biki. Issa hawnhekk dir istorja tal-lum, iċ-ċelebrazzjoni tal-lum kważi kważi isa bil-maqlub wara l-biki. Ġej il-fer, ħalix imbagħad aħna din wara kollox nippreparaw għall-festa tal-Għid il-Kbir u x'vera. Issa x'għandna nitgħallmu minn jekk ħandaw ruħ dan is-sejn bil-Malti flok ħanejdu wara d-daħ jiġi l-biki ħanejdu wara l-biki se jiġi l-ferħ. Kif x'għandna nimmiraw, aħna x'għandha tkun il-mira tagħna allura f'mumenti ta' problem, f'mumenti ta' dwejja allura. Ir-randan kollu kien biex lilna jagħmilna dixxipli. Dixxipli huwa xi ħadd li jimxi wara xi ħadd ieħor. Id-dixxipulat tagħna wara ta' Ġesu Kristu. Faċli tħares lej Ġesu l-ġimgħa dieħla u tajt għal Ġesu miet u qam għalija. Faċli Mario qala fi minnu, saying li qal tajjeb, Mario qal speċi he paid for us all qal Mario fi tieni. Allura isu jien m'għandi xejn nagħmel imma mbagħad isu speċi ta' ma Ġesu kull ma qed jgħidilna huwa jekk jien għamil din il-mixja, jien qed nistiednek tagħmel din il-mixja. Xi xnu nissallab ħa nitlef fuq salib, li ħanqod nagħżel il-batija ħa nifraħ le. Illi inti titmut għalik innifsek. Jiġifieri Ġesu jitkellem dwar erfa' salibek kuljum. Tmut kuljum, mhix ħaġa li tagħmilha darba u mhix ħaġa sakrifiċċju kbir fir-randan u ma kilx xi ħelwa offer bħal daw, imma hija kwistjoni tal-mewta kontinwa tiegħi nnifsi. Dal-ligo tiegħi li egoist ħafna u jrid ifittex ħafna affarijiet tiegħu, irrid immut għal dak li minn għalija naf. U jekk jiena xieni nagħmel dan, din il-mewta tiegħi se twassalni għal esperjenza ħafna pożittiva, libera, ta' libertà sħiħa hawnhekk. Għaxu għannu tufka mufax, naqdu nitfaħ kollox id-dinja l-oħra, namurru l-ġenna. Lella biex jitkellem fuq l-ġenna għalla, għalla għet jitkellem ġesu Kristu ġie biex jitkellemna fuq din l-art, fuq din il-realtà ta' din l-esperienza fuq din l-art. Dak il skop ta' randan li jipprepara nis biex jitamdu. Dak kien biss. U wissa ġibni kif ġibni għaxet namdu trabi. Imma il-skop ta' randan huwa illi jinti tagħmel mixja ta' vera fejn inti tmut. Ġirament kif tieħu tliet snin tagħmel din mixja u ġieli jgħidulek eħe preparat ġielek le ta' għamel sanoħra, ma tarġi għaj sanoħra biex titgħammel. Għax inti lest illi tintela u tiżżarma. Jekk int kapaċi tiżżarma minn dik il-kelma li jżajt int fil-bidu li ħadd gost ħafna biha jiena timpressjona lin-nies biha u xin fodor karm ta' u xin naf inkanta u xin nidher fuq television u xin dik hija impressjoni li qed nipprova nibni ħajti fuqha l-imiġ jasra maskla illi minn għalija nidher sabiħ. Żarma ta' nkollu. Meta tiżżarma tillibera lilek nifsek b'mod sħiħ u tagħmel esperjenza hawnhekk tal-qawmin. Mario, grazzi li kont magħna, Fader Karm, grazzi li kont magħna, jiena lilek insejħlek meta nkun qed narak. Il-qassis
li jibqa' dejjem żagħżu ħal dejjem. Grazzi. Erba' snin oħra bil-karta anzjani. Anka naħseb issa bih li anka waqt id-diskussjoni hija xi ħaġa li qed nitkellmu anke dwar il-ħajja tal-lum qed naqdu dak kollu li ġara mal-ħajja tal-lum. Grazzi ħafna li kontu magħna saqnikom matul din il-ġurnata li tnejlinkom kienet ġurnata impenjattiva ħafna ma aċċettajtu li tkunu hawnhekk magħna u grazzi wkoll lilkom li tinsabu magħna aħna. Nisperaw l-ewwel ħaġa li konna ta' kumpanija tajba li kon speċjalment intom li tinsabu id-dar ma tistgħux toħorġu għal xi raġuni jew oħra nisperaw li konna ta' kumpanija tajba ħanejtek, però tinsewx li bħallum ġimgħa nar il-ġimgħa l-kbira aħna se nerġgħu nkunu hawn ukoll. Ġifieri taqtawx qalbkom u se tkun biss ġurnata li tfakkarkom f'affarijiet ta' dwejja u hawn minn forsi d-dejq u l-ġurnata partikolari. Le, ħajkun hawn aħna wkoll u ħankunu qegħdin anke f'kuntatt magħkom għaliex il-ġimgħa d-dieħla anke se jkollna ċans niftu t-telefon. Anke l-ħamis li ġej il-programm x'laqatni fejn ukoll ħankunu bħalma konna dan il-programm ħankunu live fejn ħankun qegħdin nitkellmu anke dwar it-tbatija fejn dan il-programm anke x'laqatni ħajkun b'mod b'tema differenti fil-ġimgħa mqatsa. Mbagħad kif qalt ħajja pendru l-ġimgħa l-kbira nkunu magħkom wara nofsinhar u għandna mbagħad anke s-sibt filgħaxija preparati li wkoll inkunu hawnhekk magħkom programm ieħor b'mod differenti. Biex verament inkunu spiċċajna r-randan u tajna bidu preparazzjoni għall-akbar festa tal-Knisja lajt il-kbir bit-tajjeb anke hawnhekk fuq fLiving Channel. Grazzi li tim kollu ta' fLiving Channel, grazzi lil Manuel, grazzi lil Manuel, grazzi lil Paul, direttur tagħna nsellmulek minn hawnhekk, grazzi lil Karl, lil Romina, il Jurgen, il Wilfred, il Lorraine, il Joe Vella wkoll, it-tim kollu biex ukoll sejna waslu dan il-programm illum programm li huwa edizzjoni speċjali marbu. Mal-festa ta' Duluri. Aħna wasalna fit-tmiem, grazzi lil-kulħadd. Nirringrazzjawkom tal-li kontu magħna, jalla dawn il-programmi illi qegħdin nippreparaw propju għal din il-ġimgħa mqazza għal din il-ġimgħa speċjali jalla jħalli xi ħaġa fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minnha u x'vera. Ħankunu qegħdin ukoll nagħlqu video mużikali mill-isba. Eżatt, naħseb eħe Mario. Mario eħe ġabilna dan il-kanzunetta kanzunetta. Kien kanta jien kulħadd jitlaq li barra mill-Knisja żgur. Huwa kantanti li ħanieħu pjaċir nisimgħu għaliex meta kont żgħir. Mal-klipp għamil nilu aħna Andrew. Spjegajti għax din involut fija. Il-klipp għamli ta' Selin li taħdem ħafna fuqha, dik damet ħafna, naħseb jiena tefet 50-60 sija fija. Klip sabiħa ħafna, klip propjament ta' Duluri, adattata għal żmien tal-lum. Grazzi għall-istiftin ħankunu qegħdin nisimgħu. Grazzi lilkom li kontu magħna ħafna affarijiet sbieħ lil kulħadd u nkunu magħkom issa l-programm li jmiss x'laqatni. Nhar il-ħames li ġej, narawkom. Għadhom bidmu bħal meta rajt l-ibnek fuq l-għoda jisalbu għaliex l-min qed tibki u ġarrab tant batija għaliex qalbek minfuda bis-sejf tal-profezija għaliex jahom għalfejn għal min qed tibki int. Għalik għaliex bil-sienek bikliemek qed kasbarni bid-daħ ireġġ minn fommok tweġġani u taħqarni it-moħ minn x'far għajnejja qed kompli x-xerriduli għalik, għalik, għalik qed nibki jiena.
għalix jaom ħanina għajnejk għadhom bid-dmugħ bħal meta rajt lill-ibnek fuq l-għawda isalbuħ għalix lill-min qed tibki u ġarrab tant batija għalix qalbek minfuda bis-sejf tal-profezija għalix jaom għalfejn għalmin qed tibkiet għalik jaom krudila bidejk imċabsa dmija għax qtilt ġofik il-ħajja ta' nisel ġdid blaħtija għamilt minn ġufek qabar minn flok għamilt bennina għalik, għalik, għalik qed nibki rajt lill-ibnek fuq l-għawda jisalbu għalix lill-min qed tibki u ġarrab tant batija għalix qalbek minfuda bis-sejf tal-profezija għalix jaom għalfejn għalmin tibkijiet għalik bejjeħ l-erda stanejt bi-flus mis-ħuta għal-bosta u bosta zaza għandi għalbi feruta għalikom nista d-dinja mifnija bit-torturi għalik, għalik, għalik qed nibki għalik bejjeħ l-erda stanejt bi-flus mis-ħuta għal-bosta u bosta zaza għandi qalbi feruta għalikom jien qed nibki u nġarrab id-duluri għalik, għalik, għalik qed nibki għalik, għalik, għalik qed nibki għalik, għalik, għalik nibki